L-avukat tal-Aqda Repubblika u ex-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi qarra dwar il-każ tas-Segretarju tal-Kabinett Ryan Spanjol. Dan ħareġ minn fact-checker mill-Gazzetta The Sunday Times of Malta li sħarġet allegazzjonijiet minn Jason Azzopardi innifsu dwar intil politiku biex is-sentenza fil-konfront ta' Ryan Spanjol ma tiġix ippubblikata f'tentattiv li dan il-każ jinħeba. Spanjol qed jappella minn deċiżjoni marbuta ma' offiża ta' traffiku. Intant l-istess fact-checker sab li meta Azzopardi għamel din l-allegazzjoni serja kien qed iqarraq. Dan kif il-fact-checker kiseb l-istess informazzjoni li kiseb One News jumejn ilu, jiġifieri li sentenzi bħal dawk relatati ma' każijiet ta' traffiku li jinkludu inqas minn sentejn priġunerija ma jiġux ittajpjati b'mod diġitali u mtellajn fis-sit tal-qorti. Dan apparti li f'każ ta' deċiżjoni li sentenza tal-qorti tiġi pubblikata online li għaddi perjodu ta' ġranet qabel din tiġi pubblikata mhix xi ħaġa barra minn normali. Il-fact-checker ta' Times ikkonferma dan ma' numru ta' avukati, uffiċjali tal-qorti u anki l-Ministeru tal-Ġustizzja. Propju jumejn ilu One News irrapporta li l-Maġistrat Jean Paul Grech, l-istess maġistrat li ppreżeda l-kawża msemmija, iddeċida 189 kawża b'offiżi relatati ma' traffiku minn April tal-2024. Minn dawn 12 biss ittellaw fis-sit tal-qorti u dan wara talba formali li tkun saret. L-allegazzjoni minn Jason Azzopardi ta' ħabi ta' din is-sentenza ippuntat lejn l-Uffiċċju tal-Prim Ministru, bl-istess uffiċċju mill-ewwel ħada kategorikament u issa ġiet imxejna wkoll minn dan il-fact-checker. Intant brabta mal-istess każ der fil-miftuħ il-ġlied fil-Partit Nazzjonalista u l-qasma bejn l-esponenti u d-deputati tiegħu. Dan kif wara li l-Partit Nazzjonalista permezz ta' Carola Aquilina rikeb fuq dak li qal Jason Azzopardi nnifsu spiċċa jgħajjar lil Aquilina Wenker u rikkieb.